Jitħabbru 11 il-kumpanija shortlisted għall-impjant tal-gas f'Delli Mara. Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi qal li dawn intażlu minn bord indipendenti li kien jikkonsisti minn konsulenti u esperti u stqar li r-rekomandazzjonijiet kienu aċċettati mill-ewwel. Il-11 l-entità ntażlu wara li rnexxielhom jilħqu l-kriterji stabiliti fid-dokument espressjoni ta' interess wara li jurew il-kapaċità teknika u anki dik finanzjarja. Il-kumpaniji ntażlu minn fost numru ikbar ta' kumpaniji stabiliti li tefgħu s-sottomissjoni tagħhom iżda ma laħqux il-kriterji meħtieġa. Entitajiet li ma ntażlux ingħataw ir-raġuni mill-bord u se jkollhom iċ-ċans jappellaw minn din id-deċiżjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Delli Mara, l-Ministru Konrad Mizzi reġa' rriafferma li dan il-proġett huwa parti mill-wiegħda elettorali li se tkun qed titwettaq fix-xhur li ġejjin. Daqstant ħriġna expression of interest and capability internazzjonali. Irċivejna ħafna offerti u minn dawn l-offerti aħna żilna 11 l-offerta li huma b'saħħithom teknikament u finanzjarjament ukoll biex huma javvanzaw għall-istadju li jmiss tal-għażla fejn aħna se nitolbu il-kumpaniji internazzjonali biex ituna aktar dettal dwar il-proposti tagħhom. Abbażi ta' dan, sal-aħħar ta' Settembru, inkunu għażilna il-partner preferut tagħna biex inwettqu dan il-proġett u konfidenti li b'dan il-proċess trasparenti li għaddejjin bih se nkunu f'pożizzjoni li nwettqu il-wedit elettorali tagħna. Dan il-proġett se jwassal għat traħħis ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u 5% roħs fil-kontijiet tal-ilma fi żmien sena, bil-proġett li mistenni tlesta fi żmien sentejn. Il-Ministru Mizzi ħabbar ukoll kif il-Gvern se jkun qed jikkonsulta mal-MEPA u daw kollha konċernati biex jinħarġu l-permessi wara li jkunu saru l-istudji meħtieġa. Min barra li se jwassal għat traħħis għal konsumatur u għall-industrija, Power Station li taħdem bil-gas se tkun qed tgħin lil pajjiżna biex ikollu arja iżjed nadifa. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Enemolta, Charles Manjon.